Il-qorti preseduta mill-imħallef Faron Burġejja ċaħdet it-talba l-libertà proviżorja li għamel Viktor Dragomanski, wieħed mit-tliet akkużati fl-omiċidju doppju tat-tabib Christian Pandolfino u sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski. Dragomanski qed wieġeb mhux ħati taqtil doppju u qed jgħid li ma kienx fil-post fejn seħħ l-omiċidju. Dan kien konfermat kemm mill-marki ta' swaba kif ukoll mill-filmati tas-CCTV. Pandolfino u Maciejowski kienu ġew maqtula fit-18 ta' Wissu tal-2020 fid-dar tagħhom fi triq Lokerf ta' Sliema. Iż-żewġ tirġiel inqatlu permezz ta' tiri ta' arma tan-nar f'każ li kien ixxokkja lill-bosta. Dragomanski qed jiġi mixli wkoll b'serq ta' ġojjellerija li żamm persuni kontra r-rieda tagħhom li ġar arma tan-nar mingħajr permess u li laqa għandu oġġetti misruqin. Qed jiġi akkużat ukoll li seraq pjanċi ta' reġistrazzjoni ta' vettura. Daniel Muka u Jesper Christensen ukoll qegħdin jiġu akkużati b'dan il-qtil doppju u għadhom qed jinżammu taħt arrest. Fil-qorti kien ħareġ li l-oġġetti tad-Deplinster huma stmati li jammontaw għal aktar minn 106,000 euro. L-Ispettur Colin Sheldon u l-Avukat George Camilleri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qed imexxu l-prosekuzzjoni. L-Avukat Franco De Bono flimkien mal-Avukat Francesca Zarb qegħdin jidhru għal Dragomanski.